Il-liġi Maltija tal-whistleblower hija fost l-aqwa fl-Ewropa hekk kif hija waħda mill-iktar robusta u tinkorpora fiha l-maġġoranza tal-istandards Ewropej u internazzjonali. Din kienet il-konklużjoni ta' rapport ippubblikat mill-organizzazzjoni Blueprint for Free Speech li jimxi fuq l-istudju Gaps in the System iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea. Dan kif Malta kisbet it-tieni l-ogħla marka mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. B'riżultat ta' madwar 59%, Malta ġabet biss madwar 8 marki inqas mill-Irlanda li klassifikat fl-ewwel post f'dan l-istudju. Il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici saħaq kif dan ir-rapport ikompli juri kemm dan il-Gvern jħares ir-rule of law u l-libertà tal-espressjoni bil-fatti. Ir-rule of law issa dritt faċli titkellem dwarha u iktar diffiċli li twettaq il-bidliet li jisaħħu r-rule of law. U dan il-Gvern wettaq bidliet li jsaħħu is-saltna ta' dritt u r-rule of law. Fosthom b'liġi tal-whistleblower. Huwa sodisfazzjon kbir li jkollok dan iċ-ċertifikat b'saħħtu ħafna minn awtorità indipendenti iffinanzjata mill-Unjoni Ewropea li tgħid li pajjiżna il-liġi tagħha hija waħda mill-aqwa li għandna fl-Ewropa jekk mhux fid-dinja. Ir-rapport jisħaq li l-liġi tal-whistleblower f'pajjiżna toffri waħda mill-iktar sistemi protettivi b'saħħithom hekk kif teżenta lil whistleblower minn responsabilità fi proċeduri ċivili u kriminali. Ir-rapport isemmi kif Malta hija waħda minn żewġ pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li tipproteġi lil whistleblower minn prosekuzzjoni punittiva, speċjalment dawk li jiżvelaw informazzjoni sensittiva. Dan fil-waqt li pajjiżna huwa wieħed minn 8 pajjiżi Ewropej li għandhom aġenziji responsabbli li jirċievu r-rapporti tal-whistleblower.